L-2017 immarkat rekord Ewropew fl-ammont ta' vjaġġi bl-ajru li saru fl-Unjoni Ewropea. Statistika mill-Eurostat uriet li matul is-sena li għaddiet kienu aktar minn biljun persuna li vjaġġaw bl-ajru fl-Unjoni Ewropea, 70 miljun persuna aktar mis-sena ta' qabel. L-ikbar ammont ta' passiġġieri li vjaġġaw bl-ajru kien irreġistrat fir-Renju Unit b'265 miljun passiġġier, dan segwit mill-Ġermanja, Spanja, Franza u l-Italja rispettivament. Isem Malta mela fil-quċċata tal-pajjiżi li rreġistraw l-akbar żidiet fl-ivvjaġġar bl-ajru. Fil-fatt pajjiżna flimkien ma' Rumanija u l-Kroazja irreġistra żieda ta' 18% fil-vjaġġi bl-ajru s-sena l-oħra. 2% biss iktar mill-Slovenja, il-pajjiż li reġistra l-akbar żieda fl-ivvjaġġar bl-ajru fl-2017. Riżultat pożittiv ferm, speċjalment meta wieħed iqis id-daqs xkejken ta' pajjiżna li juru wkoll il-frott li qed jitħalla mill-investiment ta' bosta linji tal-ajru li qed iżidu ir-rotot u l-frekwenzi ta' titjiriet minn u lejn Malta. L-istatistika wriet li l-aktar ajruporti biżla fl-Unjoni Ewropea s-sena li għaddiet kienu Heathrow f'Londra, Charles de Gaulle f'Pariġi u Schiphol f'Amsterdam, 3 ajruporti li kollha twirlejhom b'mod regolari l-Air Malta. Fl-istatistika ħareġ ukoll kif mis-6 miljuni passiġġieri li għadda mill-ajruport internazzjonali ta' pajjiżna s-sena li għaddiet, kważi 5 miljuni u 500,000 vjaġġaw jew ġew minn pajjiżi fl-Unjoni Ewropea, filwaqt li ftit aktar minn nofs miljun oħra vjaġġaw lejn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea.